Matul sożitu ġeri żammejt ta' sem fil-moviment tal-ħaddiema, speċjalment fiħdan il-forum Żgħażagħ Laburisti. Ta' 19-il sena kien l-ewwel segretarju ġenerali tal-Għaqda Żgħażagħ Laburisti fl-1949. Kien ukoll wieħed mill-fundaturi taċ-Ċentru Laburista tal-Gżira u wieħed mit-Trade Unionisti ewlenin f'pajjiżna fis-snin 50. Ġeri żammejt kien protagonist fl-irvellijiet ta' 28 ta' April 1958. Fejn minħabba ħidmietu weħel 36 jum priġunerija qabel ingħata l-libertà provizorja. Huwa ħab l-arti u l-istudji u saħansitra rebaħ scholarship biex imur jistudja l-Ingilterra fejn inexxielu jikseb diploma fl-ekonomija u x-xjenza politika mir-Ruskin College. Wara li kiseb din id-diploma huwa beda lawrea fil-filosofija politika, lawrea li ma nexxielux itemm hekk kif marda qalila ħażditlu ħajtu fl-età ta' 31 sena. Min kelli ġeri żammejt miet feta daqstan tenera u baqa' nfakkar l-karizma, l-intellettwalità u l-ħila akademika u politika tiegħu.